Il-Fondazzjoni V18 talbet lill-Awtorità tal-Ippjanar biex mit-tieni nofs tal-2017 sa wara t-terminu li fih il-Belt Valletta tkun il-Kapitali Ewropea tal-Kultura, is-siti ta' kostruzzjoni fil-Belt Kapitali ikunu ristretti. Iċ-Ċermen tal-Fondazzjoni Jason Micallef saħaq li għaddejjin diskussjonijiet biex l-applikazzjonijiet ta' proġetti kbar ikunu limitati u bilanċjati mal-attivitajiet li jkunu għaddejjin fil-Belt Valletta. Dinja waħda mill-inizjattivi tal-Fondazzjoni V18 għall-standards ta' ndafa u żamma ta' dera ġenerali ola fil-Belt Kapitali li laħqu mal-standards bażiċi ta' bliet kapitali oħra u li komplementaw il-proġetti ta' V18. Micallef saħaq li l-Fondazzjoni hija mħasba bit-telqa fiż-żamma tal-belt, bankini mkissra, sinjali ħżiena, problemi ta' ġbir ta' skart u abbuż tal-iskips ikunu uħud mill-problemi li ġibdulhom l-attenzjoni. Wastqar li dinja sitwazzjoni li ma tagħtix ġieħ lill-Belt Valletta. Mhux aċċettabbli aktar illi naraw dal-ingombru ta' skart fil-Belt Valletta u mhux aċċettabbli aktar ukoll li jkollna turisti lokali, naturalment Maltin, u turisti oħrajn internazzjonali li jkunu qegħdin jieħdu gost sightseeing fil-Belt Valletta, jieklu fil-Belt Valletta u naturalment all of a sudden jgħaddi skemil. Mhux aċċettabbli aktar. U l-appelli tagħna huma li l-awtoritajiet u minnu responsabbli jrid jieħu azzjoni. U jekk ma jieħux azzjoni sa ninsistu fuq aħna bħala fondazzjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, Micallef ħabbar ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu introdotti l-ewwel interactive visual boards fil-Belt Valletta li jipprovdu sors ta' informazzjoni għal min iżura b'tarif dwar il-belt u aħbarijiet lokali u internazzjonali, iżda anke tkun attrazzjoni turistika minnha nfisha. Dan kollu bi preparazzjoni għal meta l-Belt Valletta tkun il-Belt Ewropea tal-Kultura fl-2018.